Daħka kontaġġuża u ma ninsew qatt. Dawn kienu l-kliem stampati fuq is-santa tal-mewt ta' Boris Cini, il-vittma tal-inċident ta' traffiku li seħħ il-ħadd li għadda taħt il-mini tal-Università. Inċident li bħall-erba' fost il-ġimgħa ħassat il-ħajja ta' Cini u ħalla lill-mara li kienet rikba miegħu tissiela tal-ħajjita. Viżibilment emozjonati, dawk preżenti semgħu lis-saċerdot ifakkar il-memorja ta' Boris, fejn b'sens ta' faraġġ stqar li bl-istess ferħ li trażmetta f'din id-dinja jinsab iħares lejn dawk preżenti u jirringrazzjahom talli naqdu biex isellmu l-memorja tiegħu. Illi forsi t-sibbiet tiegħu issa m'għadhomx bħal imma qiegħed iħares l-isfel jirringrazzjana ta' qudiem. Iħares l-isfel u jiftakar fil-memorji sbieħ illi nistax fil-kien magħhom ukoll. Jiftakar dawk il-mumenti li kienu tant importanti fil-ħajja tiegħu u l-ħajja tiegħu. Dawn huma l-irwiet tajbin illi jħallu dan il-faraġġ fil-qalb. Is-saċerdot ma naqax li jinkludi fit-talb tiegħu lill-mara li kienet rikba mal-vittma fuq il-mutur li sa issa għadet tiġġieled tal-ħajjita fl-isptar Mater Dei. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm mat-taħbib u membri tal-familja ta' Boris, fosthom il-kantant tal-grupp mużikali Wintermoods Ivan Grek li għana maċ-ċerimonja b'repertorju ta' mużika tal-istess grupp.